Ġiet organizzata attività mill-isbaħ għall-anzjani fil-Gargur, frott kollaborazzjoni bejn anzjanità attiva u kura fil-komunità AACC u d-dar residenzjali privata Golden Care fejn ħassew l-ispirtu tal-miliet. L-attività saret barra l-binja ewlenija ta' din id-dar tal-anzjani privata u laqet sabiħ ta' anzjani li attendu ċ-ċentri ta' matul il-jum minn diversi lokalitajiet madwar pajjiżna. Il-programm kien wieħed varjatu mimli ħajja b'wirijiet ta' mużika, kantu sfin ħolqu atmosfera ta' ferħ u ċelebrazzjoni. Fost oħrajn kien hemm gruppi magħmulin fost in-nies li attendu f'dawn iċ-ċentri ta' matul il-jum. Dan fil-waqt li kien hemm banda li daqqet diversi kanzunetti tradizzjonali tal-miliet. Matul l-attività kien hemm spazju dedikat fejn anzjani setgħu jiktbu x-xewqat tal-miliet tagħhom. Preżenti għal din l-attività kien hemm is-segretarju parlamentari għall-anzjanità attiva Melkin Pola Ġusgalja. Nkunu qegħdin naraw kollha kemm aħna li nieħdu gost flimkien u l-anzjani fil-fatt juru kullu manka l-ċuq tagħhom juru dak il-ferħ li dik l-espressjoni ma tiswa m'hemmx prezz.